Il-kabinett approva Bidliet fil-liġi tal-użu ta' prodotti ġejjin mill-marijuana. Waqt attività politika fiċ-ċentru laburista ta' Santa Venera, il-Prim Ministru Joseph Muscat habbar dawn il-bidliet li se jinkludu li t-tobba kollha jkunu jistgħu jagħmlu preskrizzjoni tal-marijuana għal skop mediċinali. U jispjega l-bidliet li se jagħmlu differenza f'ħajja in-nies, il-mexxej laburista qal il-karba ta' dawk li kienu jsibu diffikultajiet biex jiksbu l-mediċina magħmula mill-marijuana qed tinstema'. Dawn in-nies sallum il-ġurnata biex jinkitbulhom, irid jiktibulhom speċjalista, ħafna burokrazija, jibżgħu jġibuhom minn barra dawn l-affarijiet. U jien ngħid dan l-affarijiet mhux bl-ebda kapriċċ, imma jien ikellmuni nies jgħiduli Prim Ministru għandi ommi hemmhekk f'sodda qed nara dbati nixtieq illi jkolli mezz biex tal-inqas kun tista' torqod bil-lejl. Mhux ma tistax torqod. Waqt li qiegħda tmut. Dak huwa l-kliem li jgħidulek. Madan kollu l-viżjoni tal-gvern tmur lil minn hekk tenna l-Prim Ministru fejn qal li Malta trid issir ċentru minn fejn mhux biss isir il-beħ ta' din il-mediċina imma din issir ukoll f'pajjiżna. U din folla sabiħa f'Santa Venera, il-Prim Ministru Joseph Muscat iddedika wkoll parti mid-diskors tiegħu fuq il-ftehim settorali tal-Għalliema. Huwa qal li f'dawn l-aħħar snin l-Għalliema kienu l-inqas li raw żidiet fis-salarju tagħhom, iżda dan il-gvern qed jinvesti fil-professjoni tal-Għalliema u fil-futur ta' pajjiżna. Din il-ġimgħa raw l-iskop ta' dan kollu u raw kemm dan il-moviment verament iżomm kelmtu u jien għalija din kienet l-aħbar tal-ġimgħa biex ma ngħidx l-aħbar tas-sena u għażmien li ġej illi għall-ewwel darba f'20 sena tajna żieda sostanzjali lill-Għalliema tagħna. Joseph Muscat irrefera wkoll għal ftehim ieħor li l-gvern laħaq ma' diversi kategoriji ta' ħaddiema tal-gvern. Hawnhekk b'ton ottimist il-Prim Ministru tkellem dwar kif fi żmien li ġej il-gvern se jkompli jippremja l-bżulija. Tgħid kemm ħdimtu bil-għaqal li intom għandkom issa bħala pajjiż stabilità għat minn snin li ġejjin, imma nifhem illi minn żmien għal ieħor ikun hemm bżonn ta' aġġustamenti u jien dan li ngħid il-kategoriji kollha illi jaraw dawn l-aħbarijiet. Dak li jmexxina u ċert li jmexxikom mhijiex lejra, mhix mhux sewwa li ħadu dawn irridu nieħdu aħna. L-idea trid tkun ħadu dawn issa ħanieħdu aħna wkoll u mbagħad jieħdu oħrajn, mbagħad jieħdu oħrajn. Dik hija l-pożittività ta' kif immexxu ma naqtawx qalbna. Dwar l-edukazzjoni, il-Prim Ministru żied ifakkar kif mis-sena d-dieħla ħlasijiet għall-eżamijiet tal-Mezzek ser jinżlu bin-nofs u s-sena ta' wara dawn jiġu bla ħlas. Huwa qal li l-Gvern għamel dan għaliex wara li l-Istat ikun provd edukazzjoni b'xejn lil kulħadd ma jagħmilx sens li żżomm il-ħlasijiet fil-punt li wieħed jiġi biex isarraf din l-edukazzjoni f'kisbiet importanti għall-ħajja. Allura fl-iktar ħin li għandek bżonn li tsarraf wara li għamil tant investiment, miljuni kbar ta' kull sena, għal dawn il-1.5 miljun, 2 miljuni. Issa li kieku għandna deficit u kieku qegħdin sejrin hekk biex naraw kif kien jagħmel il-gvern ta' qabel u jolli d-diesel u jolli dan u jolli naqra lem. Ma tistax tagħmelhom xejn lek 2 miljuni fejn ħaġġibhom. Aħna qegħdin f'sitwazzjoni li la għandna il-ġid dak il-ġid nistgħu nqasmuh.